Il-poplu Malti żamm l-appuntament tiegħu mal-festa ta' ġenerożità fl-ewwel tas-sena u kien ġeneruż mad-Dar tal-Provvidenza fil-Maratona ġbir ta' fondi, dan biex din id-dar tissokta bil-ħidma tagħha għal sena oħra. L-erba' filgħodu propju xahar bogħod mit-52 anniversarju mit-twaqqif tad-Dar tal-Provvidenza minn Monsinjur Mikilat Soppardi, ingħata bidu għall-edizzjoni ta' din is-sena tal-Maratona mtella fil-parkeġġ tal-istess dar bi spettaklu mużikali mill-aqwa kantanti Maltin. Tkellimna mad-direttur tad-dar, ir-Reverendu Martin Mikallef, fuq l-importanza tal-Maratona ta' tlieta għad-Dar tal-Provvidenza. Id-dar ovvjament għandha bżonn ħafna u ħafna fondi biex tkompli tagħti s-servizzi li toffri, servizzi residenzjali tal-ogħla livell għal persuni b'diżabilità li jgħixu fid-djar tagħna, llum m'għadniex biss fis-Siġġiew imma għandna wkoll djar fil-komunità. Kalla jrid din is-sena nkun qed niftħu wkoll dar oħra fil-komunità. Servizzi tagħhom huma servizzi individwalizzati, iduru mal-bżonnijiet tal-persuna u għalhekk il-poplu Malti se jkun qed jgħin il-persuni li jgħixu fid-djar tagħna. Għatta volontira nġabru biex laqgħu d-donazzjoni tal-pubbliku li attenda u anki wieġbu telefonati. Wieħed se tara wkoll għatta xogħlijiet tal-arti minn artisti Maltin u barranin li kienu għal beħ. Delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista immexxija mis-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley fin-nuqqas tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li jinsab imsiefer. Ippreżenta donazzjoni globali ta' €1350 lid-Dar tal-Provvidenza. F'intervent waqt il-preżentazzjoni, is-Segretarju Ġenerali apprezza l-ħidma kbira tad-Dar tal-Provvidenza għas-soċjetà Maltija. Aħna nafu, Father Martin, il-ħidma kbira illi tagħmlu, nafu li ovvjament hija dar il-Provvidenza u tiddependu minn din il-Provvidenza imma l-grazzja tagħha dejjem irnexxielkom li tagħmlu ħidma u ħidma kbira għal din is-soċjetà Maltija. Clyde Pooley appella lill-poplu Malti biex jgħin f'din il-kawża ġusta kif dejjem għamel ta' kull sena. Imma s-sens ta' solidarjetà tagħna dak li vera jagħmilna Maltin minkejja affarijiet oħrajn, imma dak li vera jagħmilna Maltin huwa s-sens ta' solidarjetà li rridu ngħinu il dak illi jkun. Parti mis-soma globali ppreżentata kienet miġbura mit-Team Sport PN. Robbie Beyer jispjega li din kienet miġbura minn attivitajiet sportivi li organizzaw fosthom it-turnew tal-Masters tal-Water Polo li jista' daħal fil-5 sena tiegħu. Min-naħa tiegħu ir-Reverendu Martin Mikallef irringrazzja lill-Partit Nazzjonalista għall-appoġġ kbir li dejjem jagħti permezz tal-midja tiegħu b'xandiriet bħal dawn, bi promozzjoni ta' inizjattivi u attivitajiet tad-dar u b'ġabriet bħal tat-Team Sport. Waqra l-preżentazzjoni tad-donazzjoni, Clyde Pooley flimkien mad-delegazzjoni tal-partit li kienet tinkludi fost l-oħrajn lill-VG Cup għall-affarijiet parlamentari David Aġus, wieġbu t-telefonati bid-donazzjonijiet tal-Maltin. Il-festa ta' ġenerożità li xandret fuq bosta stazzjonijiet lokali fosthom Net Television bdiet b'quddiesa konċelebrata mill-Arċisqof Monsinjur Charles Cicluna.